Ġorġ tal-Mużew għalaq 93 sena. Kienu bosta li tul il-jum żaruh f'San Vinċenz De Paul biex jawgurawlu fil-għaluq SNINU, fejn sabuh bukkett fjuri fidu tal-okkażjoni u bħal dejjem ma kellu xejn għar kliem pożittiv u sens ta' kuntentezza x'jaqsam. Minkejja li kien ħerqan biex jinżel jisma' l-quddies ħalli jkun jista' jirringrazzja l-Alla għall-omur li silfu, Ġorġ tal-Mużew ħallina nieħdu 5 minuti mill-ħin tiegħu biex nistaqsuh ftit mistoqsijiet. Fjum għaluq SNINU bla ebda tlaqliq Ġorġ għalilna li jinsab lest li jbih iktar enerġija. Jiena nħossni orrajt u sod daqs ħajt. Għax il-bniedem jgħix kontent daqs kemm joqgħod attent. Ġorġ rad-dinja tinbidel quddiem għajnejh u l-parir tiegħu huwa biex bniedem jgħix ħajtu fil-kuntentizza u ma jagħmilx affarijiet ħżiena. Il-bniedem ikun x'ikun iż-żmien, il-bniedem dejjem jaqbillu, jgħix kontent. Għax min joqgħod attent, isib ruħu minn dinja stess xortieħ u kultant il-bniedem qatt ma jaqbillu jgħix ħażin, inqogħdu jitbidlu kif jitbidlu l-ġranet u d-dinja. Għalkemm hija tradizzjoni li wieħed jirċievi xi rigal fjum għaluq SNINU, Ġorġ sostna li m'għandu bżonn xejn iktar għaliex jinsab kuntent. Jiena ninsab kontent għax noqgħod attent. Għax jekk ma toqgħodx attent iġorrok il-kurrent, meta rraħ joħma mill-vant jew mill-ponent u se jkollok saħadat bassement. Issa l-bniedem għandu dejjem ikollu moħħu ikkontrollat għax menu bla kontroll biex waħda jorbotu bl-oħra jħoll. Mela ilsin ħelu u qalb ħanina u qalb għandhom ikunu dejjem fina għax l-inkwiet jaħasra moċ ħalina. Nitkellem binar, norqod bil-lej, wargrasat tal-la jena għandi dak minn kollu ma nqotna xej. U fuq dik l-aħħar nota ħallejna lil Ġorġ imur igawdi l-ġurnata tiegħu u mar jisma' l-quddiesa li tant dam jgħidilna fuqha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.